Is-satra ta' wara nofsinhar miksura bil-ħsejjes tal-karozzi tal-pulizija li waslu mal-ewwel fi triq is-sirk fis-Swieqi dan wara li nstab katafru f'din id-dar fejn kien jgħix l-avukat Karl Muscat u fl-eħħa ta' berqa ġriet l-aħbar li l-katafru kien propju ta' dan l-istess avukat. Kelliem mal-pulizija kkonferma li f'dan il-każ xejn mhu qed ikun esklus u l-investigaturi qed jistennew l-awtopsja sabiex jistabilixxu eżatt id-dinamika ta' din il-mewta. L-istess kelliem ikkonferma li kienu l-qraba tar-raġel li ċemplu lill-pulizija u nfurmawhom bis-sejba tal-katafru f'din ir-residenza. S'issa kollox qed jindika li ma kienx hemm terzi persuni involuti dan apparti li ma jidhru ebda sinjali li kien hemm xi żgass fil-proprjetà jew xi tip ta' aggressjoni. Karl Muscat kien avukat prosekutur fl-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali huwa kellu 43 sena. Dwar dan il-każ inħatret inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Gabriel Lavella dan filwaqt li l-esperti forensiċi komplew bl-investigazzjonijiet kemm fir-residenza kif ukoll fuq il-vettura tal-Avukat Muscat. Karl Muscat kien kunsillier tal-Partit Nazzjonalista fir-Rabat u kandidat tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni ġenerali u huwa tifel tal-eks Ministru Nazzjonalista Pierre Muscat. Fost dawk li esprimew kondoljanzi lil familja Muscat kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, illi sellem il-memorja ta' Karl Muscat u li se jibqa' jiftakru bħala raġel ġentili u prudenti.